Ma rridx inkun aħjar minn ħadd, irrid inkun bħala ieħor għall-inqas it-tfal ikunu bħat-tfal tan-nies. Din hija l-karba ta' Sherin, waħda minn żewġ ommijiet homeless. Il-prezzijiet tal-kera llum jagħmluha impossibbli li jikru għal rashom u postijiet tal-gvern m'hawnx. Billejl isibu refuġju f'night shelter, imma ma sbieħ ix-xemx iridu jerġgħu jaraw fejn se jagħtu rashom u bla dar fejn jgħixu minn jum għal ieħor jispiċċaw iduru jaqdu b'ta' fuqhom senduqhom. Ġoġnien pubbliku u mdawrin bulidhom, Sherin u Marjolina fetħu qalbhom ma' Net News. Mid-disa ta' filgħodu sa flaxija tara fejn dabbar rasek fit-tfal. Bla flus m'intix ħatoqgħod? Tistax? Għalfejn għandi noqgħod jiena pereżempju naf noqogħdu din ix-xemx bit-tfal. ċertifikat wara ċertifikat għax it-tifel għandu headaches. Għandi tifel għandu ADHD. Barra niġru fix-xemx mhijiex ħajja normali. Mhijiex in-normalità. Sherin ilha 3 ġimgħat homeless, imma Marjolina ilha bla dar ftit inqas. Jiena dawn iklet attekki tal-qalb, nej minnhom jiġifieri komplejt naħdem, kont naħdem jiġifieri ma' kumpanija. Mbagħad kont qlibt fl-aħħar wara xi 7 snin ma' kumpanija oħra kont tal-qalbi ħafna. Imma f'Novembru li għadda raġa' tani attakk tal-qalb ieħor. Issa wasalt fis-sitwazzjoni li le ma nistax naħdem, nixtieq imur naħdem, però idejja l-forza u siqi mhux qed ituni. Jien dejjem ħdimt. Ħdimt aktar milli ħdimt. In-night shelter joffri ikla saqaf u soddal bil-lejl u ikla oħra f'nofsinhar, imma żgur li din mhix il-ħajja ideali għaż-żewġ ommijiet u wliedhom. Irrid ngħix ħajja normali. Ma rridx noqgħod għalfejn għandi noqgħod barra, għalfejn għandi noqgħod barra bit-tfal. Jew tifel fis-sija ta' nofsinhar jgħidlek mammi pakkett ħelu. Le ma nistax. Le ma nistax. Trid tistenna ta' 7:30. It's not a normal life. Inkol ma qatt nitlob mhux villa l-hom qarġi xtik mamar. Tajjina għal jidda nerġgħu niġu normal. Mhux b'dik il-kera żgur, għax jiena rrid nibda kollox minn ġdid, laqqas labra tal-inxirmandi. Biex jiftħu qalbhom u juru wiċċhom għaż-żewġ ommijiet kien pass diffiċli ħafna. Ġbajt naħbi wiċċi u le tajdix imħabba n-nies u tajdix imħabba n-nies. Deċidejt li le, tistix. Tissemma leħnek. Semma leħnek minn tagħta tal-imkien. Minix qed nippretendi għax qiegħda nsemma leħni ħaniġi on top. Le, imma l-inqas inkun smata u nkun bħal nies oħra. Dik biss qed ngħid. Li min qiegħed f'din il-ħajja ma jistħix joħroġ fil-beraħ. Wasal iż-żmien li għat-tfal tiegħi ma nagħmel kollox, għal Ameriki li Alla it-tfal ikunu sikuri. Għallu li jiddi lesta li nagħmel kollox. Assolutament kollox. Iż-żewġ ommijiet u wliedhom m'għandhom xejn. Ħwejjeġ għandhom ftit, dawk ta' fuqhom u ftit oħra li jżommu ġo shelter. Għax fix-shelter ta' bil-lejl ma jistgħux idaħħlu affarijiet magħhom, lanqas l-ikel tagħhom. Huma qed jappellaw għall-għajnuna f'forma ta' akkomodazzjoni permanenti b'kirja raġonevoli u għajnuna finanzjarja biex ikunu jistgħu jgħaddu minn ġurnata l-oħra sakemm isibu xogħol.